It-tieni qari huwa mill-Evanġelju ta' Mark, kapitlu 13. U naqraw il-kapitlu kollu. Mark kapitlu 13. Waqt li Ġesu kien ħiereġ mit-tempju, wieħed mid-dixxiepli tiegħu qallu: Għallim, ara x'ġebel kbir u ġibini kbir hawn. U Ġesu wieġeb qallu: Tara jien dal-bini kbir, ma titħallix ħaġra fuq oħra li ma tinħaġġ. U kif kien qiegħed fuq l-għolja taż-żebbuġ faċċata tat-tempju, Pietru u Ġabbu u Ġwanni u Indri staqsew bejnu u bejnhom: Għajdilna meta jiġru dawn il-ħwejjeġ u x'ikun is-sinjal meta dawn il-ħwejjeġ kollha jseħħu. Weġġibhom Ġesu u beda jgħid: Araw li ħadd ma jqarraq bikom, għax ħafna jiġu f'ismi jgħidu jienu u jqarqu b'ħafna. U meta tisemgħu bi gwerer u għejdut ta' gwerer, la titħawdux għaliex jeħtieġ li ħwejjeġ bħal dawn jiġru iżda tmiem ikun għadu ma wasalx. Għax ġens iqum għal ġens u saltna għal saltna u jkun hemm teżżiż tal-art f'ħafna nħawi. U jkun hemm ġuħ dixwix, dan il-ħwejjeġ huma l-bidu tal-weġad. Imma ħarsu lilkom infuskom għax jagħtukom f'idejn il-kunsilli, tissawtu fis-sinagogi u tinġibu quddiem il-ħakkiema u slata minħabba fiha b'xhieda għalihom. L-Evanġelju għandu l-ewwel jixxandar lill-ġnus kollha. Iżda meta joħdukom u jagħtukom f'idejhom, la toqgħodux taħsbu minn qabel sejrin tajdu lanqas titħasbu minn qabel, iżda tkellmu dak li jingħatalkom f'dak il-waqt, għax ma tkunux intom li titkellmu iżda l-Ispiritu Sant. Issa il-ħu jagħti lil-ħu għall-mewt u l-missier lill-ibnu u l-uliet iqumu kontra l-ġenituri tagħhom u jġibuhom li jieħdu l-mewt. U tkunu mibgħudi mill-bnedmin kollha minħabba ismi. Iżda min iżomm sħiħ sal-aħħar, dan ikun salvat. Iżda meta taraw l-għajb tal-ħerba li fuqha tkellem il-profeta Daniel, qiegħed fejn m'għandux joqgħod ħajifhem min jaqra, imbagħad dak li jkunu fil-ludija ħajjaħarbu fuq il-muntanji. U min ikun fil-belt ħalli ma jinżilx u lanqas jidħol ġewwa biex jieħu xi ħaġa mid-dar. U min ikun fl-għalqa ħalli ma jmurx biex jieħu l-biesu. Iżda hija ħasra għal ħbiela u għal dawk li jreddew f'dak il-jiem. U jtolbu li l-ħarba tagħkom ma tkunx fix-xitwa. Għax f'dawk il-jiem ikun hemm qali li bħalu mill-bidu tal-ħolqien li ħoloq Alla sissa qatt ma kien hemm u lanqas ikun hemm. U jekk il-mulej ma jkunx qassar dawk il-jiem, ebda bniedem ma jsalva. Iżda minħabba l-maħturin li ħatar u qassar il-jiem. Imbagħad jekk xi ħadd jgħidilkom ara hawn hu Kristu jew ara hemmu la temnuhx għax iqumu Kristijiet folot u profeti folot u juru sinjali u eġubijiet biex iqarqu jekk jista' jkun bil-maħturin ukoll. Iżda ħarsu sewwa, ara jien għattilkom kollox minn qabel. Iżda f'dawk il-jiem wara dik in-niket, ix-xemx tiddallam u l-qamar ma jagħtix id-dawl tiegħu. U l-kwiekeb tas-sema jaqgħu u l-qawwiet li huma fis-sema jiteżżu. Imbagħad jaraw il-bniedem ġej fi sħab b'qawwa kbira u glorja. U imbagħad jibgħat l-anġli tiegħu u jiġbor flimkien il-maħturin tiegħu mill-erba' tirjieħ minn tarf l-art sa tarf is-sema. Issa, mis-siġra tat-tin talmu parabola. Meta l-ferra tagħha tkun għadha radba u toħroġ il-weraq, intom tafu li s-sajf wasal. Hekk intom ukoll meta taraw dan il-ħwejjeġ jiġru, kunu għafu li qorob fejn il-bibien. Tassew ngħidilkom li dan in-nisel ma jgħaddix sa ma jiġru dawn il-ħwejjeġ kollha. Is-sema u l-art jgħaddu, iżda kliemi ma jgħaddix. Imma b'dak il-jum u b'dik is-sija ħadd ma jaf, le lanqas l-anġli fis-smewwiet, lanqas l-iben iżda l-missier. Qassu, isru u jitolbu għax ma tafux meta jkun dak iż-żmien. Għax bin il-bniedem u bħal bniedem li sejjer isifer għal bot u ħalla l-daru u ta' is-seta lil qaddejja tiegħu lil kull wieħed xogħlu u qabbad lil bewwieb jassess. Isru mela għax ma tafux meta sit id-dar jiġi fil-għaxija jew f'nofs il-lejl jew x'in jidden is-serduq jew filgħodu li ma jiġix għall-arrieda u jsibkom reqdin.
U dak li qiegħed ngħid lilkom, ngħidu lil kulħadd, isru. Nitolbu. Missierna li inti fis-smawiet, grazzi li ħallejtilna l-kelma tiegħek fl-Iskrittura biex tagħtina kuraġġ, biex tagħtina wkoll tama, biex tqawwina mulej fil-mixja tagħna fuq din l-art. Għalhekk nitolbok mulej dalgħodu biex tuża din il-kelma u tuża l-kelma pritkata biex twassal il-messaġġ li hu tiegħek lilna l-koll li qegħdin f'din il-kamra. Kellemna mulej il-qaddejja tiegħek qegħdin jisimgħu. Amen. Ħerġin mit-tempju, fil-fatt kellha tkun l-aħħar darba li Ġesu imur fit-tempju ta' Ġerusalem. U l-apostli kummentawlu dwar il-majestà ta' dan it-tempju, il-bini kbir, il-ġebel enormi li kien mibni bih. U Ġesu jagħtihom risposta li ħasdithom, li xxukjathom. Tara jien dal-bini kbir għalilhom, ma titħallix ħaġra fuq oħra li ma tinħaġġ. Aktar tard, meta marru n-naħa l-oħra tal-wied u qegħdin iħarsu faċċata issa tal-għolja tat-tempju qegħdin jaraw it-tempju mill-bogħod, 4 minnhom staqsew qalulu għajdilna meta jiġru dawn il-ħwejjeġ u x'ikun is-sinjal meta dawn il-ħwejjeġ iseħħu? Żewġ mistoqsijiet. Meta ħajġru u ħajkun hemm xi elm xi sinjal illi t-tiġrif tat-tempju kienet xi ħaġa immedjata? Ma nistgħux napprezzaw biżżejjed kemm kien importanti t-tempju għar-reliġjon tal-Lut. Kien il-qalba tar-reliġjon tagħhom. Kien jissimbolizza jekk xejn il-preżenza tal-Alla tagħhom, Alla ħaju veru, fil-preżenza tal-poplu. Kien il-post iċ-ċentru fejn il-qima tagħhom kienet tingħata lill-Alla, it-talb, is-sagrifiċċji tal-qassisi Leviti li ta' kuljum kienu joffru sagrifiċċji lill-Alla bit-tpatti għad-dnub. Illi fil-festi kbar tal-Lut kienu jinġemgħu fit-tempju biex hemmhekk jagħtu qima u jagħmlu sagrifiċċji lill-Alla. Iva, it-tempju kien verament it-taħbita tal-qalb tal-Lut, tal-poplu Ludi. U Ġesu qiegħed jinformhom illi dan it-tempju għad jiġġarraf. L-ewwel tempju kien imbena fi żmien Salamun. David xtaq jibniħu, imma Alla ma permettilux. David għamel preparamenti u Salamun warah ibnu bena dan it-tempju majestus fuq l-għolja. Dan ġara madwar 1000 sena qabel Kristu biex ikollna idea. U il-tempju ħapost it-tabernaklu li kellhom waqt il-vjaġġ tagħhom fid-deżert. Kienet ovvjament struttura aktar permanenti. Il-tempju ta' Salamun kien misruq għal darba, darbtejn, u fl-aħħar net kien meqrud kompletament fl-assedju ta' Ġerusalem mill-Babilonjani madwar 600 sena qabel Kristu. Imbagħad fl-istess post inbena tempju ieħor madwar 100 sena wara. Naqraw l-istorja tiegħu fi żmien Ħaġġaj u fi żmien Eżra fl-aħħar kotba tal-Iskrittura fil-Profeti żgħar. U dan tlesta bejn wieħed u ieħor madwar 500 sena qabel Kristu. Il-Re Erodi l-Kbir għamel tkabbir fil-grounds tat-tempju u bnieħu sebħu, eċetera, eċetera. U dan ġara fis-seklu ta' qabel Kristu, ġifieri madwar 20 sena qabel it-twelid ta' Ġesu Kristu. Infatti, it-tieni tempju huwa aktar magħruf bħala it-tempju ta' Erodi, għax Erodi kien għamel din ir-restawrazzjoni dan it-tkabbir fih. U kien appuntu f'dan it-tempju li Ġesu għadu kemm ħareġ minnu, kien f'dan it-tempju min jaf kemm il-darba Ġesu għallem u fejja n-nies, kien dak it-tempju li darba naddaf u qal li dan huwa d-dar ta' missieri u għad-dar it-talb. it-tempju li issa Ġesu qed iħabbar
li ħajspiċċa. U tiftakru, id-disċipli saqsew x'ikun l-elm, x'ikun is-sinjal li dan l-affarijiet jiġru. U Ġesu jgħidilhom hekk. Iżda meta taraw l-għajb tal-ħerba li fuqha tkellem il-profeta Daniel, qiegħed fejn m'għandux joqgħod, ħajjifhem min jaqra, imbagħad dawk li jkunu fil-Ludija ħajjaħarbu fuq il-muntanji. X'inhi din l-għajb tal-ħerba li jsemmi hawnhekk? Għajb xi ħaġa ta' mistħija, moqżiża, profanazzjoni, għajdela li trid. Xi ħaġa kera ħafna reliġjożament. U għajb li magħha ħaġġib din il-ħerba sħiħa fit-tempju li jitkisser it-tempju u jitwaqqa. Fil-profeta Daniel isemmi l-għajb tal-ħerba kapitlu 9 u kapitlu 11. U hemmhekk jirrakkonta kif jew jipprofetizza aktarx milli jirrakkonta dwar dan is-sultan li ħajjiġi u ħajamel profanazzjoni mit-tempju u jagħmel ħerba sħiħa mit-tempju u minn Ġerusalem. U dan ġara storikament madwar 150 sena qabel Kristu. Il-sultan Antiochus Epiphanes dan kien qiegħed jaħkem fuq il-Lut bi krudeltà, bi ħruxija li ma bħala, kien determinat li jeqret il-Ġudajiżmu kompletament u l-Lut naturalment ma felħux iktar u qamu kontra tiegħu. Antiochus Epiphanes bat l-armati tiegħu, daħlu fit-tempju, għamlu żiżijiet fit-tempju, offrew il-majjal fuq l-artal ta' Alla, għamlu statwa ta' Alla falt Zeus, li għallut dan kollu kien ifisser profanazzjoni kompleta tal-aktar post qaddis li kellhom fir-reliġjon tagħhom. U dak li ġara fi żmien Antiochus Epiphanes Ġesu qed jgħid xi ħaġa l-istess qatt jerġa' jiġri. U Ġesu ma jħallinix f'dubju x'kienet din l-għajb tal-ħerba illi kellha tiġi biex twaqqa' issa t-Tempju ta' Ġerusalem. Għax f'Luqa jgħidilna ċaru tont x'kienet. Luqa jgħid hekk. U meta taraw lil Ġerusalem imdawra bl-armati, imbagħad tkunu għafu li qorbot il-ħerba tagħha. Il-ħerba ta' Ġerusalem, tat-Tempju, se tiġri meta l-armata ma jgħidilniex ta' xiex, imma armata kellha ddawwar tiċċirkonda il-belt ta' Ġerusalem. Mbagħad ikompli jgħid eżatt kif jgħid f'Marku mbagħad dawk li jkunu fil-Ludija ħajaħarbu lejn il-muntanji u ħajtilqu l-barra dawk li jkunu fiha u ma jidħlux fiha dawk li jkunu fir-raba għax dawn huma jiem ta' għadab biex isseħħ dak kollu li nkiteb. X'ġara storikament? Madwar 40 sena wara li Ġesu qal dan il-kliem, il-belt ta' Ġerusalem kienet iċċirkondata bl-armata Rumana. Il-Lut kienu rvellaw kontra ir-Rumani li kienu jaħkmuhom u ir-Rumani batu l-armata tagħhom biex jissoppressaw biex jeqrdu l-irvel tal-Lut. U l-istoriku Eusebio jgħidilna illi meta r-Rumani ħabtu għal Ġerusalem, u din hija interessanti. Il-Knisja dak li kienu jafu l-Vanġelu, kienu jafu l-kliem ta' Ġesu, l-insara ħarbu minn Ġerusalem, ħarbu mill-Ludija u marru fuq il-muntanji u eventwalment sabu ruhom f'belt jisimha Pella li hija llum il-Ġordan. U hekk ħelsu milli jkunu mbiċċra mir-Rumani bħalma ġew imbiċċra il-Lut li ma kinux jemmnu li baqgħu hemmhekk dak iż-żmien. L-assedju ta' Ġerusalem seħħ fis-sena 70 wara Kristu. L-armata Rumana kienet immexxija mill-ġeneral Titu li imbagħad eventwalment sar imperatur tal-imperu. L-istoriċi jgħidulna x'ġara dakinhar. Il-kitba tagħhom anke taqra hija tas-sew tal-waħx. Josephus Flavius, per eżempju, jgħid, the Temple Mount, everywhere enveloped in flames, seemed to be boiling over from its base.
Yet the blood seemed more abundant than the flames, and the numbers of the slain greater than those of the slayers. The soldiers climbed over heaps of bodies as they chased the fugitives. Massakru sħiħ. U r-Rumani literalment erdu u waqqaw it-tempju kompletament. Dak ġara 2000 sena ilu. Illum, x'fadal mit-tempju? Xejn. Il-tempju, kif qal Ġesu, kien imkisser, mfarrak, laqqas ġebla fuq oħra ma baqa. Meta naraw l-istampi tal-lut dejn il-ħajt, dak il-ħajt kbir, dak is-sur kbir, il-ħajt tal-punent, propjament dak mhux parti mit-tempju, imma il-ħajt li jdawwar l-għolja tat-tempju li kien kumpless enormi li fost f'dan il-kumpless kbir kien hemm ukoll it-tempju. Fejn darba kien it-tempju, għall-inqas hekk jaħsbu, illum hemm santwarju Musulman li jidher ukoll fil-kartolini u fl-istampi ta' Ġerusalem. Il-kopla tal-blata u tarafa għax hija miksija bid-deb. 4 passi l-bogħod imbagħad hemm il-moskeja msejħa Moskeja Al-Aqsa li hija wkoll moskeja antika u importanti fir-reliġjon Musulmana. U taraw ir-raġuni għalfejn il-Lut u l-Musulmani f'Ġerusalem qatt ma jistgħu jsibu islim bejniethom. Għaliex għandek il-Musulmani qegħdin b'żewġ santwarji importanti għar-reliġjon tagħhom fuq il-muntanja tat-Tempju. U l-Lut jixtiequ li f'dak il-post ma jkunx hemm moskeja Musulmana imma li jerġgħu jibnu it-Tempju. U ovvjament it-tensjoni minn żmien għal żmien it-tixrara kif ġara ġimagħtejn tliet ġimgħat ilu u jibda l-ġlied bejniethom. X'ngħidu? It-tempju tal-ġebel ta' żmien Erodi, ta' żmien Ġesu meta kien għadu fid-dinja twaqqaf kiser. Illum hemm tempju li fih jammar Alla. L-iskrittura tgħidilna iva hemm tempju u tgħidilna eżatt fejn qiegħed u min hu. Ma tafux tgħidilna, ma tafux li intom l-insara li temnu fi Kristu. Ma tafux li intom it-tempju ta' Alla u li l-Ispirtu ta' Alla jammar fikom. Posti ieħor jgħid xi ftehim hemm bejn it-tempju ta' Alla u l-idoli. Għax intom it-tempju ta' Alla l-ħaj. Bħalma qal Alla, nammar fostkom u nimxi fostkom inkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħi. M'hemmx bżonn iktar l-aħwa tempju tal-ġebel. Għax issa Alla għandu tempju ħaj, il-Knisja, dak kollha li jemmnu fi Kristu. Aħna t-tempju ta' Alla ħaj. Mistoqsija oħra li nagħmlu, fit-tempju kienu jsiru sakrifiċċji bit-tpattijat nubiet, illum hemm sakrifiċċji bit-tpattijat nubiet. Għal darba oħra t-Testament il-ġdid jgħidilna li kull qassis wieqaf kuljum iservi joffri bosta drabi l-istess sakrifiċċji qed jitkellem għal assisin tat-Testament il-qadim, assisin Leviti, li ma jistgħu qatt ineħħu nubiet. Iżda dal-bniedem Ġesu wara li joffra sagrifiċċju wieħed għad nubiet għal dejjem, wieħed u tajjeb dan, għad bil-qiegħda fuq il-lemin tal-Alla. Il-fatt li qiegħed bil-qiegħda tissimbolizza li huwa lesta x-xogħol li kellu jagħmel. L-qassisin Leviti inkollu bil-wifqa joffru l-istess sagrifiċċji. Ġesu offra wieħed tajjeb mar fejn imissier u poġġa bil-qiegħda x-xogħol missier l-estejtu. Imbagħad il-konklużjoni tal-awtur tal-Lut jgħid, issa fejn hemm il-maħfra tad-nubiet, il-maħfra tad-nubiet bis-saħħa tad-demm ta' Ġesu, seħħet il-maħfra, m'hemmx iżjed.
offerti għadnu. U din hija jasra il-verità li ħutna bibna kattoliċi jeħtieġ li jifmu. U waqt li tal-għodu fi 365 knisja, il-qassisin jgħidu biex jilqa l-offerta li sejrin nagħmlu lek għal-mafra ta' dnubiet, jeħtieġ jitgħallmu li llum m'hemmx iżjed offerti għadnu. Tgħidli tajjeb, m'hemmx aktar offerti għadnu, imma aħna bħala tempju tal-Alla, aħna noffru xi offerta lill-Alla. Għal darb'oħra li trellut weġibna. Ħanoffru mela b'Ġesu sakrifiċċju ta' tifħir. Mhux sakrifiċċju biex ipatti għadnub, dak diġà seħħ. Imma sakrifiċċju ta' tifħir. Lill-Alla kull ħin. Jiġifieri il-frott ta' xoftejna li jiżżuħħajr lill-ismu. Iżda tinsewx tagħmlu l-ġid u taqsmu dak li għandkom ma' xulxin għax b'sagrifiċċji bħal dawn jitaxxa Alla. Nofru sagrifiċċji lill-Alla żgur li nofrulu. Hija ħajja ta' gratitudni lejh u għat-tifħir ta' xoftejna huma l-emejjel tajba li nagħmlu biex ngħinu li nħobbu lil xulxin dawn huma sagrifiċċji li Alla jrid li l-poplu tiegħu jagħmel. Le mhux biex impattu għal dnubietna, imma ġnubietna huma diġà maħfurin, aħna diġà milquej minn Alla u Alla jridna nkunu grati ta' dak li tagħna u riedna kif ħablinna aħna nħobbu lil xulxin. Mistoqsija żewġ mistoqsijiet u nieqfuha. Qatt jerġa' jinbena t-tempju f'Ġerusalemm, qed nirreferi għat-tempju tal-ġebel. Din hija t-tama u t-talba ta' kuljum tal-lut devoti. Kuljum jitolbu li t-tempju jerġa' jinbena. Infatti, anke xi insar evanġeliċi li ġejjin minn persważjoni dispensational, jaraw li l-bini tat-tempju huwa t-twettieq tal-għan tal-Alla u l-profezija għal Iżrael. U huma ċitati li jaraw li qegħdin isiru tħejjiet biex it-tempju jerġa' jinbena. Lil ħudna Kristjani Evanġeliċi nixtiequ li jaħsbu ftit. Għax din hija tama firħa tagħhom. X'se nagħmlu se nerġgħu inġibu lura s-saċerdoti Leviti li ta' kuljum joffru l-istess sagrifiċċji li ma jistgħu qatt ineħħu dnubiet. U s-sagrifiċċju li għamel Ġesu ma kienx biżżejjed. Ħanerġgħu mmorru lura biex noffru il-bdabat u l-bejjem. Id-dem ta' Ġesu Kristu mhux superjuri għal dak kollu. U la darba hemm il-maħfra ta' dnubiet. Xi bżonn hemm ta' aktar offerti għad dnubiet. Nsaqsihom ukoll aħsbu ftit ħuti nsar evanġeliċi bħali li tixtiequ li jerġa' jinbena t-tempju. F'dan it-tempju ħajkun hemm purtiera, ħajkun hemm velu fid-daħla tal-post il-qaddis. U jekk ħajkun hemm velu, se jkun imċarrat? Jew se nerġgħu nħituh u nerġgħu nagħlqu l-aċċess liberu fil-preżenza ta' Alla bil-ġisem ta' Ġesu Kristu. Ħuti il-bini ta' tempju tal-ġebel f'Ġerusalemm mhux it-twettieq tal-Iskrittura. Imma huwa rigress spiritwali. Qegħdin nerġgħu immorru lura mir-realtà għad-dellijiet. Huwa iċ-ċaħda tal-Evanġelju huwa insult l-sagrifiċċju li l-Mulej Ġesu Kristu għamel bit-patti għal dnubietna. Jekk jibnuh xi ewlellut jagħmlu huma. Jekk jagħmlu hekk ikunu qegħdin jagħmlu hekk mhux għall ġid tagħhom.
imma xjuru li għadhom memnux fil-Messija illi Alla batilhom. Mistoqsija oħra li nixtieq nagħmel. Kif mesna aħna bħala Nsara nġibu ruħna mal-Lut u mal-Musulmani? Bejniethom huma jisom klipuq tates. Edewwa ma jistgħux jaraw il-xulxin. Aħna għandna rispett u nħobbuhom it-tnejn. Għax huma kollha kemm huma maħluqin fi xbigħat Alla. U għax aħna konna mibgħutin mill-mulej tagħna Ġesu Kristu biex nwaslulhom messaġġ ta' ferħ. Aħbar sabiħa, l-Evanġelju. Aħna ma nistħux mill-Evanġelju ta' Kristu. Għax hu l-qawwa ta' Alla għas-salvazzjoni ta' kull min jemmen. Tal-Lut l-ewwel u tal-Grek, tal-Ġentili ukoll. Wasal iż-żmien ngħidulhom kemm lil-Lut u kemm lill-Musulmani illi l-qima tal-Alla m'għadix marbuta ma' post partikolari ġeografiku li tista' ssibu fuq Google Maps. Il-qima tal-Alla illum hi waħda reali u spiritwali. Tiġi ssija għal Ġesu u issa hi. Meta dawk li jqimu fis-sewwa iqimu l-missier fl-ispirtu fis-sewwa. Għax bħal dawn ifittex il-missier biex iqimuh. Alla u spirtu. U dawk li jqimuh jeħtieġ iqimuh fl-ispirtu u fis-sewwa. Is-sewwa li hu fi Kristu, is-sewwa tal-Evanġelju. Li ħbiebna Lut għandna messaġġ ngħidulhom li mhux messaġġ ġdid għalihom, imma l-messaġġ li qalulhom minn qabel il-profeti tagħhom stess. U nixtiequ ngħidulhom ejjew għand Kristu u mbagħad tkunu tistgħu taraw it-twettieq ta' dak li qal il-profeta Iżajja meta qal tweldilna tifel. Ingħatalna iben u s-seta tkun fuq spallejh u jissemmi ismu Kunsulier tal-Aġeb, Alla qawwi, missier għal dejjem, Lut li tridu l-paċi u l-prinċep tal-paċi. Rridu ngħidulhom li isma' il-profeta ħabbru minn qabel dwar dan il-qaddej tal-Alla illi aħna bħalnax il-koll intlifna, kulħadd se jara l-triqtu u l-mulej tefa' fuqu il-ħażen tagħna l-koll. U lill-Musulmani ngħidulhom Ġesu hu profeta kif temmnu intom. Imma aktar minn profeta. Ġesu hu bniedem, imma aktar minn bniedem. Ġesu kien minn Nażaret, imma Ġesu kien ukoll mis-sema. Ġesu huwa bin Marija fi żmien, imma Ġesu huwa bin Alla mill-eternità. Ġesu kien għalliem, imma aktar minn għalliem Ġesu kien feddej li miet fuq salib, li kien mitfum u li kien imqajjem minn belli miet fit-tielet jum. Li jsejjaħ lilkom ukoll, eżis Musulmani, jsejjaħ lilkom ukoll biex tmorru għandu, biex inaddafkom minn kull ħażen, minn kull dnub, u biex intom ukoll issiru ulied maħbubin ta' Alla. Lil-Lut u lill-Ġentili dan huwa l-messaġġ tagħna għalihom. Intom mistiedna ejjew ħudu sehem f'dan il-proġett ta' bini li qed jagħmel Alla fi żmienna. U la darba tiġu għand Kristu, dan ikun jgħod għalikom ukoll. Li aħna mibnijin fuq il-pedamenti tal-Apostli u tal-Profeti b'Ġesu Kristu bħala l-ħaġra tal-Għareb, li fih il-bini kollu imaqqad tajjeb flimkien jikber f'tempju imqaddes lil-mulej. Li fih intom ukoll mibnijin flimkien biex tkunu l-amara tal-Alla permezz tal-Ispirtu. Dinja l-istedina u s-sejħa tal-mulej Ġesu lin-nies tad-dinja kollha. Ġentili, Lut, kollha kemm aħna midinbin, kollha kemm aħna għandna bżonn li Kristu biex iħabbibna ma' Alla
u jagħmel minna tempju sabiħ li fih jammar Alla permezz tal-Ispirtu. Amen.